Ir-raba mhux se jkun jista' jibqa' jintuża skopijiet oħra dawk tal-bidja. Dan se jkun infurzat bir-regolamenti għal protezzjoni tal-art agrikola li tnedew f'attività fiċ-Ċentru Mediterran tal-Konferenzi. Marco Dimek, direttur fid-Direttorat tal-Agrikoltura, spjega li r-regolamenti applikaw għall-art agrikola li tinsab barra ż-żona tal-iżvilupp bl-iskop li jħarsu s-saħħa tal-ħamrija. Ġifieri, taffix fil-ħamrija meta jkun mifquha bl-ilma mhuwiex permessibbli li tidħol vetturi kbar fil-ħamrija mhijiex permessit li għax tkisser l-istruttura tal-ħamrija. Obbligu ieħor huwa li l-art tinħadem minn tal-anqas darba fis-sena. Tkellem ma' bdiewa li jaħdmu r-raba b'mod kontinu, daw l-affarijiet diġà jagħmluhom. Ġifieri assiguraw li l-art mhix mitluqa, li l-art qed tinħadem, li ma jagħmlux ħsara l-ħamrija, ovvjament għax ma jridux jagħmlu ħsara l-ħamrija jekk iridu jieħdu l-ikel minnha u x-xogħol minnha. Allura qiegħda hemmhekk biex tagħti messaġġ ċar li min qed jabalduna l-art, dik l-art tinħadem. Issa jew tidħol f'arranġament ma' bdiewa biex ikunu jistgħu jaħdmu l-art, jew inkella tibda taħdem dik l-art inti stess. Se jkun hemm ċans ta' 6 xhur biex din l-art tkun irreġistrata mal-Aġenzija Riżorsi Agrikoli Malta. L-infurzar fuq din il-miżura se jibda mis-sena d-dieħla u jekk ħadd ma jirreġistra l-art fi 3 xhur, din tgħaddi f'idejn l-Aġenzija Riżorsi Agrikoli Malta. L-Aġenzija mbagħad se tgħaddi l-art lill-bdiewa. Jekk wara li dan iseħħ is-sit jersaq il quddiem se jkun hemm proċess biex l-art tingħata lura b'ċertu kundizzjonijiet. Is-Segretarju Permanenti fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Ronald Mizzi spjega kif dawn ir-regolamenti jiffurmaw parti minn Viżjoni Malta 2050. Mill-lat ta' produzzjoni tal-ikel. Aħna pajjiż li ovvjament għandna l-pressures tagħna, d-demographics tagħna, il-popolazzjoni tagħna qed ikomplu jitfgħu iktar pressjoni u għandna nassiguraw allura li kull pulzir li għandna ta' art agrikola jkun wieħed produttiv biex aħna fil-25 sena ġejjin id-dipendenza tagħna ma tibqax tikber. Il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo iddeskriva regolamenti bħala għaqal politiku fl-interess tal-ġenerazzjonijiet li ġejjin. Dawn ir-regolamenti se jitlu fis-seħħ minn xahrejn millum huma importanti ħafna għall-bdiewa tagħna għaliex qegħdin nagħtu aktar protezzjoni lir-raba agrikolu. Iċ-ċara li bl-ebda mod il-Gvern mhux se jkun qed jieħu art tas-sidien u fil-fatt mhux se jkollu drittijiet legali iżda titlu ta' okkupazzjoni.